Vaċċin tal-COVID-19 għat-tfal u beda l-programm ta' tilqim għat-tfal, bosta ġenituri laqgħu l-invit mill-Awtorità tas-Saħħa sabiex ilaqmu lil uliedhom. Fil-fatt fl-Università l-programm ta' tilqim kien għaddej ġmielu l-ġimgħa filgħodu, bosta tfal jitlaqmu qabel imorru għall-iskola u aktar adulti jistennew biex jieħdu d-doż addizzjonali tal-vaċċin. Fosthom kien hemm Adriana Vella u Adrian Ketkuti u wliedhom Matteo u Luka li b'entużjażmu ġew jitlaqmu. Il-ġenituri tagħhom spjegaw ma' One News kif f'temp ta' ftit ħin huma laqmu lil uliedhom qabel bdew il-ġurnata ta' ħidma tagħhom. Kien moviment ħafna, fast ħafna ġifieri ħamm minx infetaħ il-bib sakemm lestejna laqas għaddew kwarta naħseb. U kien hawn tfal mhux ħażin, kien hawn ammont sostanzjali naħseb kien hawn 40 wieħed. Minkejja l-ħafna jdut li hemm dwar il-vaċċini għat-tfal madwar id-dinja, huma sostnew li jażlu li jqogħdu fuq il-pariri tal-professjonisti hekk kif qabel laqmu lil uliedhom staqsew għal parir mingħand tabib speċjalizzat fuq it-tfal. Għana fil-bidu wkoll konna daqsxejn xettiċi għaliex hija sitwazzjoni u realtà ġdida għal kulħadd, però fil-verità jiena naħseb li n-nies għandha bżonn tiżen bejn il-vantaġġi li għandu il-vaċċin u l-perikli li ħafna nies ġieli jsemmu. Tennew li jista' li tlaqmu tfal ukoll jistgħu jgħixu b'aktar serħan il-moħħ filwaqt li jkomplu jgawdu dan l-istaġun ta' festi aktar viċin in-normalità. Aħna nemnu li l-fatt li issa huma vaccinati ħadżommhom il-bogħod mill-virus u xekk daw intaqgħu ma' ħafna tfal oħrajn u nies oħrajn u għallanqas ma jkunux imċaħdin milli jkomplu bl-attivitajiet tagħhom anke wara l-iskola u xekk.